kienu ħafna dawk li qajmu d-dubju u l-inkwiet tagħhom fuq it-trattat aktar. Trattat li matul dawn l-aħħar snin kienet jitmexxa l qoddim minn grupp ta' persuni minn diversi pajjiżi li lagħnew l-inni tagħhom kien dak li jipproteġu l-interessi finanzjarji tagħhom. Interessi finanzjarji li skont numru kbir ta' persuni qed jingħataw definizzjoni wiesa' żejjed. Definizzjoni li jekk tiġi attwata fit-Trattat Ewropew aktar ser taffettwa b'mod negattiv id-drittijiet fundamentali tal-individwu. Fost id-drittijiet li ser jiġu mittief sem dak tal-libertà tal-espressjoni u l-privatezza li ser tiġi limitata b'mod gravi ħafna mill-kumpaniji li jipprovdu s-servizz tal-internet hekk kif dan it-trattat se jitru responsabli għall-informazzjoni tal-individwu. L-Internet Service Providers ikunu ġalin illi ikunu jisom forma ta' pulizija fuq il-dawk il-persuni kollha jkunu qed jagħmlu użu minn dan is-servizz. Partit Laburista huwa kontra dan il-fatt u anka fi fatt ġesa ħansitra il-Membri Parlamentari Ewropew ivvutaw favur riżoluzzjoni illi twaqqaf dan il-ftehim. Kienet għal din ir-raġuni li l-Partit Laburista permezz tar-rappreżentanti Ewropej tiegħu dejjem tkellem favur il-pubblikazzjoni tad-dettalji tal-istess trattat. Xi ħaġa li l-Gvern Nazzjonalista m'għamilx permezz tar-rappreżentanti Ewropej tiegħu. Il-kellim Laburista l-informatika Michael Farrugia wera l-inkwiet tiegħu għad-dikjarazzjonijiet malġla tal-Ministru Tonio Fenek li qal li dan it-trattat mhux ser ikun qed jaffettwa liċ-ċittadini Maltin li jużaw l-Internet. Farrugia spjega kif il-Partit Laburista uża l-Fora Ewropej sabiex iwassal il-messaġġ tiegħu fuq dan it-trattat u mhux il-Music, għaliex dawn kienu l-istituzzjonijiet kompetenti fuq is-suġġett u li fl-aħħar mill-aħħar kienu ser jivvutaw fuq l-istess trattat. Spjega wkoll il-fatt inkwetanti li l-verżjonijiet dwar dan it-trattat minn Marzu sa Novembru li għadda inbidlu kemm il-darba. Xi ħaġa li mmotivat lill-Partit Laburista sabiex jinnegozja dwar dan it-trattat fil-Fora Ewropej. Intant, nofsija qabel il-konferenza tal-aħbarijiet tal-Partit Laburista, il-Ministru Tonio Fenek bat għall-medja biex jindirizza konferenza tal-aħbarijiet dwar l-akta. Skont Tonio Fenek il-ftehim li l-Gvern iffirma bl-ebda mod ma jolqot liċ-ċittadin privat u l-ftehim jikkonċerna biss dawk il-kumpaniji li f'pajjiżna joffru s-servizz tal-internet. Tonio Fenek qal li l-kopja tal-ftehim se tiġi mgħoddija lill-Kumitat Parlamentari li jħu ħsieb l-affarijiet Ewropej biex skont il-Ministru wara li l-Gvern diġà iffirma l-ftehim jiġu evalwat il-klawżoli kollha li jġorru miegħu dan l-istess ftehim.